Għall-ewwel darba f'Malta, bank qiegħed jniedi skema biex jixtri lura b'aktar minn 3,60,000 sem mill-azzjonisti tiegħu u dan biex iżid il-likwidità tas-suq u jagħti valur lill-azzjonisti. L-iskema bdiet b'effett mit-2 ta' Awwissu se ddum għaddejja sena wara li l-bank alloka 7.8 miljun euro mill-qlieħ li jagħmel fl-ewwel nofs tas-sena. TVM News iltaqa' mal-kap eżekuttiv tal-bank Kenneth Farrugia fejn staqsa għala il-bank qed jixtri għall-ewwel darba l-isħma tal-azzjonisti tiegħu li llum jammontaw għal aktar minn 20,000. Il-bank b'din l-iskema ser ikun u hemm parametri ta' kif ħataħdem din l-iskema, ser ikun qed jagħti l-assigurazzjoni li jekk hemm min irħebih bil-prezz raġonevoli tas-suq u dak hemm komputazzjoni li bih nikkalkulaw bil-kemm il-bank ikun lest jixtri, il-bank se jkun qiegħed jixtri dawn l-isma. Is-Sur Farrugia spjega li l-iskema se tagħti ħafna fiduċja fis-suq u biex kumpaniji oħra fuq il-Borża ta' Malta jagħmlu l-istess u bekk ikun hemm aktar negozjar attiv fil-borża u fisser li b'din l-iskema l-valur li għandhom l-azzjonisti se jiżdied. Fejn qabel xi ħadd imur biex ibih u ma jsibx forsi min irid jixtri, għax forsi ma jkunx hemm irid jixtri l-isma. Il-bank ser ikun qiegħed hemm u hemm parametri ta' meta l-bank ser jintervjeni u bliema prezz se jintervjeni biex jissodisfa dik is-supply. Is-Sur Farrugia qal li l-pożizzjoni finanzjarja tal-bank illum hija b'saħħitha ħafna. Il-bank issa jagħmilha għax ir-riżultati b'saħħithom li kellu l-bank dawn l-aħħar snin taw il-fakultà wkoll il-bank li jista' jestendi valur lill-azzjonisti billi jniedi mill-buyback scheme li qed jillanċja fis-suq. Ix-xiri tal-isħma se jsir b'regoli stretti u l-prezz li bih jinxtraw l-isħma ma jaqbilx l-aħħar prezz negozjat b'mod indipendenti jew l-ogħla offerta attwali indipendenti firxa ta' bejn €55 u €2.55 għal kull sem.